Il-Partit Nazzjonalista dejjem minn żmien ta' ġdid. Naħseb li nista' nkun strumentali biex il-Partit Nazzjonalista jiġġedded mill-qiegħ u fid-direzzjoni tajba. Klim Adrian Delija li qed jikkontesta l-kariga l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem id-Dar Ċentrali. Ftit qabel u tefa' n-nomina tiegħu fl-Uffiċċju tas-Segretarju Ġenerali li ma' nomina kellha 550 firma. Adrian Delija qal li l-politika teffettwa l-ħajja ta' kulħadd iżda f'livelli differenti ta' parteċipazzjoni u jqis il-fatt li ġej minn barra l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed pożittiv aktar mill-iżvantaġġ. U elenka il-viżjoni tiegħu għall-ħidma politika li għandu jkollha bħala għan ewlieni li l-politika tinbena min-nies. B'xi mod jew ieħor ġustament hawn qed jgħid li ġej teknikament minn barra. U b'dan naħseb li ħajkun taġi tal-Partit Nazzjonalista x'wasal iż-żmien illi l-Partit Nazzjonalista jiġġedded u jiġġedded mill-qiegħ. B'dan illi jkunu n-nies li jagħmlu l-politika u mhux biss ngħidu li aħna qed nagħmlu politika għan-nies. Imma tkun politika allura bottom up minn isfel għal fuq, politika illi n-nies jiddeterminaw dawk illi huma l-ħtiġijiet, il-bżonnijiet u d-direzzjoni u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Adrian Delija qal li ma jemminx bil-politika tal-antagonizmu, iżda politika li toħloq opportunitajiet mhux għal ftit imma għal kulħadd.